135 persuna, 2 korijiet, 3 kantanti u grupp ta' bandisti ser jinterpretaw 16 kapitlu f'oratorju li se jiżżanżan għall-ewwel darba propju nhar l-4 ta' Diċembru. Giuseppe kieku taf, hekk jismu l-oratorju li se jittella fis-sena li l-Papa Franġisku iddedika għal San Giuseppe dall-istazzjon żar il-każin ta' San Giuseppe ta' Ħalaxaq sabiex jagħti titwila waqt il-provi tal-oratorju fejn kien milquh minn sinfonija mużikali. Tellifna ftit lis-Sur Mast Renu Busuttil li kellimna dwar l-irwol ta' tfajjer xkejken f'dan l-oratorju partikolari. Fuq San Giuseppe ftit li xejn kważi tista' nafu f'ala knisja, it-tifel li jkun qed hemm jixtieq li kien hemm għalhekk Giuseppe kien taf fil-fatt meta jkanta jgħidlu fejn jien xtaqt kont hemm narak tarfa lill-Messija lill-Feddej u mbagħad xtaqt li kont hemm meta ntelef ġa tempju, eċċetera, eċċetera. Ma nixtieqx niżvela kollox xejn kellha ma jifdal xejn li jkun is-sabjet tiegħu. Il-parti ta' xkejken fl-oratorju se tinħaddem minn Gianluca Zambit li qed għandu biss 12 sena u għalinna li minkejja l-isfida li ġabet magħha l-ewwel esperjenza ma' banda numeruża huwa jinsab eċitat. Kienet diffiċli għall-ewwel biex naqbad mal-banda x'l-ewwel kont nagħmilha mal-pjanu. Allura issa batta mal-banda u issa iktar qbad mal-banda mill-pjanu. Din l-esperjenza ma kienx diffiċli biss għal Gianluca li huwa fost l-iżgħar parteċipanti fl-oratorju hekk kif il-bandist Jesmond Manikalo li huwa mdaħħal aktar fleta spjega magħna kemm hu grandjuż dan l-oratorju. Fejja daqsxejn burdi li xogħol u żbirra. Hemm ħafna fehmni jidħol il-korre. Jidħol ħafna strumenti, Bordieri u twil wisq. L-oratorju ser jittella fil-Katedral tal-Imdina u kull min jixtieq jattendi jista' jagħmel kuntatt mal-Gazin ta' San Giuseppe f'Ħalaxaq.